Din mhux l-ewwel sena li l-korporazzjoni Enna Malta tirreġistra telf. Fl-2008 l-Enna Malta tilfet 47 miljun euro. Fl-2009 tilfu mal-45 miljun euro. U l-istess gvern qed jisma' li għal din is-sena l-Enna Malta titlef ma' 18 miljun euro. Tarċisjo Mifsud li għamel 30 sena fid-Dipartiment tal-Finanzi tal-Enna Malta bu 20 sena minnhom manager tas-settur jgħid il-korporazzjoni ila li bdiet tmur lura. Mela jdi se villaw, l-edem għadda bdiet mur lura, għalix. Għax il-gvern flok ejna l-edem għadda, dejjem ħadela. Iqabbel l-istat finanzjarju tal-Enna Malta taħt amministrazzjoni differenti fil-pajis. Skont Tarċisjo Mifsud fit 8 snin bejn 1979 u l-1986, gvern Laburista bħala shareholder mill-Enna Malta ġabar 13 miljun euro. Imma taħt mexxija nazzjonalista l-Enna Malta ittieħdula ħafna aktar flus. Bej l-87 u 95, f'perjodu ta' 9 snin, il-gvern nazzjonalista ħa 69 miljun. Ara, ġifieri huma jgħidulek in-nies il-power station għas tħasset tal-dak. Bil-fors, kif tista' tħallas jekk inti kull solt li jkun hemm ilih. Tiġbidonna, tiġbidonna, tiġbidonna. L-accounts tal-Korporazzjoni Enna Malta l-2010 għadhom lanqas biss ħarġu min kien ninsabu fl-aħħar tal-2011. Tarċisjo Mifsud jgħid li b'daqqa ta' pinna id-djunu telf li għandha l-Enna Malta qed jiġu moħbija temporanjament b'garanzija fuq oħra mill-gvern. Imma finalment huma l-konsumaturi li tħallsu għalhom b'kontijiet ogħla. Garanzija dik li qed jgħidu, ma ħadd ma ħadd jgħid minn dawk li jifferma garanzija ma qed jgħid ħajħallas minn ġobutu. Qed jgħid li dak issa jekk l-affarijiet ma jirranġawx jiġifieri, xi darba dak hemm għadhom tissellef, kemm għadhom tissellef. L-istrateġiji huma nbidlu, imma ħżiena. Rispett kollu ilhom ħżiena mill-87.